Nsemilkom jiena Karl Xkemben nilqakom għal episodju ieħor ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta ma' l-awturi ta' żmien. Illum għandna poeta li diġà kienet fost il-finalisti tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb u rebħet it-tieni premju bl-ewwel ġabra tagħha fl-2012 sekonda qabel tqum u issa tinsab finalista mill-ġdid bit-tieni ġabra tagħha max-xatt tat-Tamarisk li ħareġ is-sena li għaddiet. Claudia Gauci, grazzi tal-ilqajt l-istedina biex tkun magħna fuq Antenni Suspettużi. Grazzi lilek, Karl. Claudia, l-ewwel nett nawguralek għall-Premju tal-Ktieb. Ejdilna ftit fejn tinsab, jiena qiegħed Nairobi l-Kenja, inti fejn qiegħda? Jiena qiegħda swieqi, qalb ħafna bini u traffiku. Qiegħda ġoddar tiegħi u qiegħda wkoll fl-istudju tiegħi din il-kamra li hija l-qalbi ħafna. Imma tantx ilha ħafna li twildet is-sena l-oħra fil-fatt armajta. Kien hemm il-bżonn li jkolli kamra li tingħalaq u noqgħod ningħalaq fiha jiena wkoll. U issa għamilt il-melitenzja hawnhekk u għamilt il-pjanti u allura dan huwa s-santwarju tiegħi u hawnhekk naħdem. Hawnhekk fejn tikteb. U inti kif tikteb? Jiena kif nikteb u meta nikteb forsi wkoll nistgħu ngħidu. Nikteb mhux daqshekk ta' spiss daqskemm nixtieq, speċjalment meta niġi għall-poeżija, għax il-poeżija darba xi ħadd kien qalli li l-poeżija tiegħi qisha bħal sajjetti u naħseb minn kien dan kellu raġun għax meta nikteb ikunu verament momenti sporadiċi u sakemm ma jkollix proġett li rrid nagħlqu bħalma kelli ż-żewġ ġabriet, pereżempju, hemmhekk imbagħad jisni ninħakem mill-ritmu u mid-dinamika li toffri l-poeżija u ma nitlaqix. Imma mbagħad barra minn dan m'għandix pattern fiss, però għandi r-ritwali naf li inti tħobb tużad il-kelma meta tkun mal-mistednin tiegħek u hija kelma għalija vera importanti. U jiena r-ritwali nħobbhom ħafna. U forsi ma nafx ma tantx qisna nirriflettu fuqha di tar-ritwal. Naħseb hija tip ta' ankra li żżomm ċertu kostanza fil-ħajja tal-bniedem. Ixini. Ir-ritwal tiegħi fejn tidħol kitba irrid ikolli il-mak tat-te jew tal-kafè miegħi bil-fors. Ħafna drabi qabel ma nikteb irrid naqra dejjem għandi l-kotba jew ta' mhux bil-fors poeżija ma kwalunkwe ktieb. Xi kultant naqra ġeneri differenti f'daqqa, ikolli ktieb ta' poeżija, ikolli ktieb lokali, ta' letteratura lokali, u mbagħad ikolli ktieb xi romanz barrani, ġieli jkolli xi novelli, ġieli jkolli xi ħaġa fuq storja, għax inħobb naqra fuq l-istorja wkoll, ġifieri jkolli diversi, imma meta nġi biex nikteb letteratura naqra. Dak huwa ritwal ieħor, ġifieri rid naqra bil-fors qabel ma nikteb, u ħafna drabi jew f'dil kamra kif għadlek, jew inkella ironikament nispira ruħi wkoll meta nkun ġo xi kafetterija. Inħobb ninqata' għalkemm inkun man-nies, immur f'post fejn ma jafni ħadd, bit-tama li ma jafni ħadd, u noqgħod hemmhekk għall-kwiet nieħu kafè, dak huwa ritwal ieħor li nħobb ukoll. U x'qed taqra bħalissa semmejt li trid bil-fors taqra u apparti mir-ritwal, x'kotba qed taqra bħalissa? Iva, bħalissa forsi din nitkellmu forsi fuq aktar il-qudiem, għandi proġett li qed nikteb fuq li mhuwiex poeżija. Qed nipprova nikteb memwar. Skużani jekk il-leħen tiegħi għadni ġejja minn ġurnata nagħllem u qisu imxaqqaq leħni qed inħossu. U allura qed naqra diversi memwar li nkitbu minn nies differenti, nisa u rġiel, bistili differenti, u bħalissa qed naqra dan A Ghost in the Throat, forna nagħmlu daqsxejn riklam, anka t-titlu tiegħu mill-ewwel qabadni, u kitbitu l-awtriċi Irlandiża. Tgħidlix nippronunzja l-isem għax ma nistax, ma nafx, però bl-Ingliż naħseb tiġi Doreen l-ewwel isem tagħha.
U fil-fatt kienet rebħet b'dan il-ktieb. Qed naqra dan li huwa memoir, isu semmi memoir, tmur fil-fatt għandha r-ritwali tagħha semmihom ir-ritwali din l-awtriċi, tmur lura fil-passat lejn poeżija li nkitbet fis-seklu 17 li fit-tradizzjoni letterarja Irlandiża hija importanti ħafna. U bażikament din il-poeżija u l-figura ċentrali tagħha hija mara għandha dan is-seħer fuq din il-kittieba żagħżugħa illi bil-forsi tkun taf iktar fuqha fuq il-ġrajja tagħha u qisha jimxu fuq livell parallel il-ħajja tagħha ta' żagħżugħa u kittieba u l-ħajja ta' din il-mara li għexet fis-seklu 17. Interessanti ħafna il-mod ta' kif qed tħaddem il-lingwa wkoll, eċċetera, eċċetera. Qed tgħidilna li qed tesplora kitba ġdida li nitlu fiha aktar il qudiem għax inti apparti inti pubblikajt ġiex ġabrit ta' poeżiji, però għandek ukoll traduzzjonijiet ta' kodba tfal u issa qed taħdem fuq dan. Ġifieri timxi minn ġeneru għal ieħor għalkemm nafuk l-iktar għall-poeżija u xejn. Eżatt, l-iktar li nikteb isu jew forsi l-iktar li jiena ma nafx sinonima ma' ġeneru partikolari huwa l-poeżija għax dak l-iktar li esplorajt issa, però kif għadt inti fit-traduzzjoni ħdimt b'mod mhux uffiċjali wkoll, pereżempju fil-festival annwali li jsir ta' Inizjamed, il-Festival tal-Letteratura Mediterranja. F'Malta traduċejt kelli okkażjonijiet diversi biex nittraduċi xogħlijiet ta' awturi oħrajn li jkunu mistiedna. Imma mbagħad għandi wkoll xogħlijiet ta' traduzzjoni għat-tfal. Ġieli ħdimt mal-Merlin Publishers u fil-fatt wieħed minnhom kienu rebaħ ukoll, ġifieri dak kien onur kbir għalija. Huma differenti u imma kollox jgħalmek u kollox ibidlek fil-verità huwa vjaġġ. Il-vjaġġ jidher pjuttost ċar mill-ewwel għat-tieni ġabra. Jekk nista' nazzarda ftit niġbor fi ftit kliem, nistgħu ngħidu fl-ewwel ġabra tħares ħafna il-ġewwa lejk innifsek. Għandek toħroġ mill-font l-aktar emozzjonijiet qawwija, mentri f'din il-ġabra naħseb qed ħares iktar il-barra, iktar outward looking. Ma jfissirx li ma titrattax u ma tberrax lilek innifsek mal-qarrejja, però hemm iżjed preokkupazzjoni dwar dak li qed jiġri madwarek. Allura l-ewwel mistoqsija tiegħi x'inhu li qed jinkwetak l-iktar madwarek? Mistoqsija kbira din, hemm ħafna affarijiet li qed jinkwetawni. Aħna qegħdin f'dal-mikrokozmu biex ngħidu hekk ta' din il-gżira żgħira li hija Malta. Imma hija mera jekk irridu ngħidu hekk ukoll ta' x'qed jiġri barra minn Malta wkoll. Imma jekk ħanitkellmu fuq il-lokal, l-iktar ħaġa li taffettwani anke b'mod personali hija il-nuqqas ta' rispett imħabba lejn pajjiżna. Jiġifieri ovvjament din qed ngħidu tibda min-naħa ta' fuq. Il-politikanti tagħna li għandhom paroli biss u ma jagħmlu xejn. Jew ma nafx jagħmlu ftit, jew dak li jagħmlu mhux biżżejjed. Ġifieri l-iktar ħaġa li għandha impatt qawwi fuqi u naħseb li b'xi mod ħarġet ukoll fil-ġabra hija n-nuqqas ta' kura lejn l-ambjent ta' madwarna, ġifieri kull ma jistgħux jaraw toqba vojta li ma jmorrux bil-gafef lesti biex jibnuha u jtellawha u ma neħdux ħsieb li niżiraw iktar siġar pereżempju li għandna bżonnhom u ma nafx kif ħadd ma jara. Is-siġar mhux biss huma qishom it-tapezzerija biex ngħidu hekk li jsebħu l-ambjent ta' madwarna, imma joffru l-frisk li tant għandna bżonnu fis-sajf speċjalment. Hemm ħafna benefiċċji għal dawn l-affarijiet, imma xi raġuni oħra ovvjament l-aġenda tal-politikanti tagħna ma jeżistux. Dik hija l-iktar ħaġa forsi li tinkwetani u li ddejjaqni u li tpeżżani wkoll.
imma mbagħad hemm affarijiet oħra. Li nitlu fihom da waqt, però naħseb il-mistoqsija tiegħi hija x'wassal għal din il-bidla jekk ngħidu hekk jew l-evoluzzjoni tiegħek minn introspezzjoni għal kummentarju soċjali u politiku li qed tagħmel b'mod ħafna iżjed ovvju isu 10 snin wara. Ekku. Naħseb jiena f'10 snin jiena nbdilt ukoll bħala persuna. Jiġifieri sekonda qabel tqum kienet l-ewwel avventura tiegħi kont ili nikteb mindu kelli 16-il sena. U ftit ilu konna qed insemmu lil Mario Zoppardi kien wieħed minn dawk l-influenzawni biex nikteb għax kien jallimni. Imma mbagħad ħadt iż-żmien biex imbagħad ippubblikajt l-ewwel ġabra u forsi ma nafx jiena il-vuċi politika jekk iridu nsejħula hekk fis-sens wiesa' tagħha. Forsi dak iż-żmien kont nibża iżjed nberraħa jew naf jew kont iktar forsi moħħni iktar fid-dinja tiegħi li rrid nesprimi bl-aħjar mod letterarju possibbli dak li jaffettwa lili l-ewwel ħanejdu hekk. U forsi għalhekk ħadet dik id-direzzjoni l-kitba tiegħi fl-ewwel ġabra. Imbagħad għaddew 10 snin kif qatt inti u ovvjament jiena nbdilt, però l-istil ta' kitba tiegħi jinbidel ukoll, jiġifieri qishom marru flimkien fl-istess direzzjoni fejn jiena bdejt nirrifletti iżjed u nħares iktar anke b'mod kritiku lejn kollox. Anke lejn il-kitba tiegħi, allura qishom ġew flimkien. F'ċertu sens dawn iż-żewġ affarijiet. U għalik kemm importanti li l-poeżija tkun anka kummentarju soċjali politiku dwar dak li qed jiġri madwarna? Naħseb li huwa importanti iva. Jiena ma naħsibx illi poeżija fiha nfisha qabel xejn tkun poeżija. Sewa ġifieri l-ewwel impatt għal min jaqra u għal min ifittex din it-tip ta' letteratura, l-ewwel impatt se jkun il-mod ta' kif qed inħadmu l-lingwa, jiġifieri bl-isbaħ mod u bl-aħjar mod possibbli u bl-iktar mod oriġinali. Ma nistgħux dejjem irridu nivvintaw lil nfusna aħna meta nikdbu wkoll sa ċertu punt. Imma mbagħad meta tħaffer fil-qalb il-versi u qalb l-immaġnijiet li noħolqu u qalb id-dinijiet li noħolqu, irid ikun hemm xi ħaġa li magħha rridu nidentifikaw, li magħha rridu niggranfaw u li forsi bil-kitba tagħna ngħidu dak li ħadd ieħor ma jistax jgħid. Jiġifieri f'dak is-sens iva huma importanti ħafna dawn il-pożizzjonijiet politiċi ngħidu hekk politiċi, kollox huwa politiku fil-verità, anke jekk ħa nitkellem fuq in-nuqqas ta' siġar u qed nibki għalihom, dik hija fil-verità hija xi ħaġa politika. Imbagħad hemm il-politika li hija iktar forsi aggressiva jew iktar kritika li wkoll ma tistax taħrabha għax la darba aħna mdawrin biha minna fl-inġustizzja pereżempju ma tistax taħrabha. U f'dak is-sens jiena rrid nesplorhom, rrid nagħmel għażla konxja wkoll ta' x'ħan nikteb b'din il-ġabra. Għax inti titratta apparti l-ambjent għandek il-ħilba għall-bini, il-korruzzjoni, anka l-negliġenza u l-korruzzjoni li qatlu nies bħal Mirjam Paċ li għandek poeżija dedikata lilha. U ġifieri dawn huma kif qed tgħid inti għal min speċjalment qed jgħix Malta jew isegwi l-aħbarijiet ma tistax taħrab minnhom. Però l-importanti li inti qed tagħti wkoll il-bixra letterarja poetika tiegħek u inti qed tagħmel dan b'mod pjuttost uniku għandek kull poeżija tibda b'mistoqsija. Għajdilna ftit fuq din l-idea minn fejn ġiddi l-idea li kull titlu tal-poeżija fil-verità huwa mistoqsija. Xi tittajt biha minn fejn ġiddi? Eżatt, l-ewwel qed irid ngħid ukoll li l-proċess li wassal għal dan il-ktieb kien proċess li lili kabbarni ħafna u il-persuna illi kienet involuta
b'mod dirett u li magħha għamilt skambju kontinu ta' ħafna xhur kien Glenn Kalleja li miegħu ppubblikajt il-ġabra. U fil-fatt jiena għalija kienet xi ħaġa insellmulu mill-qalb. Għalija kienet xi ħaġa kbira ħafna li xi ħadd bħal Glenn li jiena dejjem irrispettajt ix-xogħol tiegħu u jogħġobni ħafna x-xogħol tiegħu, ħadd deċiżjoni wkoll bħala Glenn Kalleja li jippubblika l-ewwel darba u l-ktieb tiegħi kien l-ewwel pubblikazzjoni tiegħu bħala Kotba Kalleja. Jiġifieri dik kienet xi ħaġa li kienet onura lija wkoll. U kif kont qed ngħid, beda proċess mill-ħin li avviċinajtu biex speċi isma' interessat li nagħmlu miegħek il-ktieb, fil-bidu kienet sempliċement jagħmel il-ktieb u bidejh u daqshekk. U mbagħad ħadd deċiżjoni ftit wara li joħroġ bħala pubblikatur u għalhekk spiċċajna għamilna kollox. Imma hu għeni ħafna fl-editjar, ġifieri kien letteralment ġieli saqsini mistoqsijiet li ġibni dari mal-ħajt u kien appuntu dak l-atteġġament, dak l-avviċinament li illi jiena ħriġt ħafna mill-comfort zone tiegħi minn dak li jiena s-soltu forsi mdorrija bih u speċi għamilt deċiżjoni differenti. U din tal-mistoqsija u risposta kienet frott ta' dal-ħafna diskussjonijiet li għamilna jienu Glenn. U tista' toħodha b'modi differenti, ġifieri l-mistoqsija qiegħda hemm parti mit-titlu u r-risposta hija l-poeżija nnifisha jew inkella l-qarrejja jistgħu joħorġu b'risposti oħra. Ġifieri inti meta taqra mistoqsija f'moħħok ħajmur f'ħafna direzzjonijiet. U mbagħad il-poeżija se tik direzzjoni waħda. Interessanti li semmejt lil Glenn u l-proċess tal-editing li jissemma ta' spiss fuq dan il-podcast minn l-awturi li nistiednu u uħud minnhom fil-fatt anke għamluh ma' Glenn. Kemm huwa importanti dan il-proċess li qisu xi ħaġa pjuttost relattivament ġdida naħseb fil-pubblikazzjoni Maltija, speċjalment fejn tidħol poeżija li jkollok xi ħadd li verament qed idurlek kelma qed idur ġebla fil-ġnien tiegħek u jdawwarhom u jiċċekkja li jkollox f'ċertu sens jagħmel sens fih dan il-proġett tiegħek. Eżatt, oġobni kif poġġejta inti u fil-fatt hekk ġifieri konna niltaqgħu online ħafna drabi biex nħaffu l-proċess ukoll iktar faċli u letteralment veru kull kelma kważi qabat Glenn u minn banda kienet l-ewwel il-proċess huwa wieħed vera naħseb ġdid għax inti qed tibni relazzjoni wkoll mal-pubblikatur tiegħek fil-każ ta' Glenn l-editur tiegħek ukoll. U ktar ma titkellem miegħu jew magħha aktar ħassir taf għall-persuna u forsi minħabba fekk ukoll tiffaċilita il-proċess u forsi tibda isek taqbadhom qabel l-affarijiet. Però dan il-proċess ta' skambju huwa wis importanti għax jiena kbirt immensament bih dal-proċess kienet l-ewwel darba li esperjenzajt xi ħaġa hekk. U tibda tistaqsi mistoqsijiet anka skomdi lilek innifsek u tgħid jien naf pereżempju ħantik eżempju forsi daqsxejn tad-daħ. Darba minnhom f'waħda mill-poeżiji nitkellem fuq il-ġisem tal-mara illi mhux perfett u speċi niċċelebra l-imperfezzjoni ta' dan il-ġisem. U nitkellem fuq il-vini fost l-oħrajn il-vini li ħafna nisa jbatu minnhom fil-riġlejn anke rġiel mhux nisa biss. Imma għalija din hija issue importanti u issue li ddejjaqni ħafna. U iġaluni speċi bnitkellem ħażin fuq meta ninnutom u meta jtuni fajni u ngħid kelma ħażina tipo foxkem għandhom. U jgħidli, u Glenn għalli, iktibha mela l-kelma, għalfejn m'għandekx tiktibha. U ktibta, fil-fatt hemmhekk qiegħda ġol x'ismu, ġol ktieb. U anke għamilt ukoll naħseb kien sar kambjament ukoll fil-mod ta' kif naqra. Għax Glenn peress li ġej ukoll mill-isfond tat-teatru,
seta jgħinni u jigwidani f'dik il-ħaġa. L għonet minna il-tnedija illi kienet isa performattiva, xi ħaġa li jiena qatt m'għamilt f'ħajti. Però il-mod anka ta' kif naqra anka quddiem udjenza inbidel ukoll. Ġifieri l-perspettivi inbidlu ħafna u d-dinamika nbidlet u naħseb li taqra poeżija bl-aħjar mod li tista' it either breaks you or it makes you, kif jgħid l-Ingliż. Għax naħseb poeżija tajba titilfilha nofs il-gost jekk ħataqra ħażin quddiem udjenza. Ġifieri kien pakkett veru komplut dan il-proċess u vera grata ġifieri għalih. Ma narġa' nsemmu lil Glenn u nawgurawlu għax ukoll għadu kif nieda ktieb ġdid fjamant tiegħu stess ftit jiem qabel ma nirrekordjaw din il-poddata, ġifieri dejjem insalmulu. Però milli qed tgħid x'kienet ukoll inti għandek ċerta following, fis-sens għandek nies li jarawk taqra f'serati, letterarji, open mics, events tal-Inizjamed li inti involuta ħafna fihom. Kellek xi tip ta' feedback reception, x'kienet il-reception għal dan il-ktieb ġdid li jimmarkak pjuttost differenti minn dak ta' 10 snin ilu? Eżatt, le kelli. Kif semmejt fit-tnedija, pereżempju, ġew nies varji, nies anke li ma kontx naf jiena, u wara il-rispons kien immedjat u kien entużjast ħafna u minn nies żgħar sa nies kbar. In-nies kbar pereżempju ħaddu pjaċir ħafna bl-element nostalġiku għax dak huwa ikolli ngħid parti minni, ma nafx difett jew le, imma ma nistax naħbiha. Għandi ċertu nostalġija fija u ħarġet ħafna wkoll fil-ktieb meta speċjalment inżur l-inħawi ta' fejn trabbejt u fejn kienet tgħix in-nanna. U ħafna nies setgħu jidentifikaw ħafna ma dawk l-imkejjen. Ġifieri kelli dak it-tip ta' feedback, u mbagħad kelli feedback ieħor minn nies li għadhom żgħar li fihom jiena inqiegħed il-fiduċja u t-tama kollha tiegħi li jkunu l-kittieba ta' għada. U jgħiduli speċi taf inti iż-żgħar ħarsu lejk bħala xi ħadd li jixtiequ isegwu. Allura kienet reazzjoni differenti però sabiħa b'mod ieħor ukoll. U inti wkoll għalliema, ġifieri ċertament li għandek qed tieħu anke minn ġol klassi mill-interazzjoni tiegħek mal-istudenti, ma nafx tuża b'mod tajjeb ovvjament, tuża dik il-pożizzjoni tiegħek l-exposure għal studenti li qed tagħlimhom anke l-Malti, ġifieri anke nimmaġina ma nafx korreġini letteratura wkoll, ikollok dik tiddakkar minna jew tagħmel xi impatt fuqek fil-kitba tiegħek dik l-esperjenza? Iva, ġieli iż-żgħażagħ jiġu fil-klassi bil-ġrajiet tagħhom u meta ssir tafhom u jibnu l-konfidenza u ġieli anke jgħidulek ċerti affarijiet jispiċċaw jispirawk. Tkun taf realtajiet oħra li forsi ma tantx kont konxja tagħhom. U żgħażagħ minnhom infushom diġà għandhom diġà d-dinja tagħhom li mhijiex id-dinja tiegħi għax nara il-gap nħossu veru kbir, jien anke ċertu jinaf espressjonijiet li jużaw u tkun daqsxejn aġġornata ma' dak li jagħmlu huma. Imma semmejt id-dinamika tal-itgħallem u tgħallem din l-età hija età pjuttost kif naqbad ngħid delikata fl-istess ħin għax mhumiex tfal daw u fl-istess ħin mhumiex adulti laqqas qegħdin x'imkien fin-nofs. Għandhom 16-17 sena. Is-sixth form, 16-17. Fimt, allura hija età interessanti u tista' tkun delikata wkoll fl-istess ħin. Imma jiena ma nħobbx ngħid nagħllem il-poeżija jew nagħllem il-letteratura għax nipprova nwassal dak illi hemm fuq il-paġna bl-entużjażmu tiegħi, l-imħabba tiegħi naħseb għal-letteratura probabbli illi nxerridha fil-klassi għax ma nistax nagħmel mod ieħor, imma b'xi mod inġalhom jifhmu dik id-dinja ta' ġo dawk il-paġni u jippruvaw jinterpretawha. Ġifieri iż-żewġ dinjiet tiegħi letteratura u tagħlim f'dal każ jiltaqgħu fil-klassi u
u nipprova noħroġ l-aħjar ħaġa minnhom. Ħanejtek. Semmejt ftitilu wkoll inti l-element ta' nostalġija li jirrifletti ruħu fil-kitbit tiegħek. Inti għandek poeżija sabiħa immens li jisimha Kieku l-baħar bejn Marsa Mxett u Taslima leġġenda. X'jiġri meta tirfes ix-xatt. U hawnhekk qed tiddeskrivi Malta kif spiċċat illum imdawra baħar li dejjem qalbu skura, dawn huma kliemek. Din il-nostalġija hija marbuta mad diskors li għamilna qabel dwar il-governanza, l-korruzzjoni, l-qerda tal-ambjent, jew hija xi ħaġa iżjed romantika fik? Naħseb hija taħlita ta' tnejn fil-fatt. Jiena trabbejt Taslima minn Taslima jien. U l-imkejjen il-postijiet li anka max-xatt tat-Tamarisk il-ktieb li għandu l-isem huwa appuntu x-xatt ta' Taslima sewwa li jiena nafu Għar id-Dud għax jiena kien ħobb insejjaħlu Għar id-Dud. Illum ħadd m'għadu jgħidlu Għar id-Dud għal xi raġuni. Imma hemm l-element nostalġiku tiegħi personali li joħroġ f'dawn il-poeżiji li forsi tista' sejħilhom konfessjonali wkoll illi speċi hija parti minn ħajti li għaddiet u spiċċat sa ċertu punt u magħha qisu msakkar ukoll dik l-innoċenza ta' tfulija li meta tkun dejjem ferħana, taf kif ma joqsok xejn, anke bl-affarijiet żgħar tifraħ, dik spiċċat u hemm in-nostalġija għal dik it-tip ta' atmosfera. Imma mbagħad hemm ukoll dak li hu iktar kif naqbad ngħid, iktar fiżiku, iktar ġew iċċek in your face qed nuża dan it-terminu forsi huwa kalk. In your face, ġifieri n-nuqqas ta' Taslima huwa imsemmi għal wieħed mill-iktar postijiet li ġi sfreġat, li ġi sputtanat biex nużaw kelma mit-Taljan. Fej laqqas mingħajr l-ebda pjanar ta' xejn, il-bini tal-abla d-doċċ saħansittra twaqqgħu djar li kienu ġojjelli max-xatt ukoll biex imbagħad telgħu dawk il-blokok u da qed ngħidu m'hemmx gvern u gvern ta' dila ġejja din l-istorja. Insomma, dawk ilhom li nbnew. Jiena niftakarhom dawk id-djar sbieħ u niftakarhom neżlin waħda waħda. Ġifieri da qed nitkellmu fit-tmeninijiet. U qalbu dejjem skura, ovvjament minħabba fek il-baħar, għax dejjem issib id-dell meta inti fis-sajf tmur il-baħar biex tipprova tuħu pjaċir tgħum. L-ewwel nett quddiemek se tara l-krua oxxena ta' dak il-bini li hemm faċċata hemm fejn hemm jiena ħobb imur l-Exiles pereżempju, faċċata tara dik il-faxxa sħiħa ta' bini ġo xulxin. Warajk ħassib l-istess u ma tix ħassib ix-xemx li tixtieq, għax ovvjament ix-xemx mottija. Ġifieri nostalġija għal dak kollu. Taqra lna silta Klawdja minn dan il-ktieb? Iva, mela, bil-qalb kollha. Issa jiena żilt silta illi ma nafx hekk hux kulħadd jinduna għal xi qed nirreferi għalkemm hemm forsi kliem illi jkunu ovvji li fil-fatt tirrifletti r-realtà kera li għaddejjin bħalissa il-Palestinjani. Hija poeżija li jisimha Xettlu dakinhar li xtralek pasta u din hija storja li ġiet imnebħa minn fatt li ġara tassew. Kienet irrakkontati li poetessa Alġerina jisimha Norja Għadel li kienet ftit snin ilu ma niftakarx eżatti meta ħadet sem fil-festival tal-letteratura ta' Malta, konna stedinija, u kienet qalt li għamlet xi żmien tgħix Gaza ma' dak iż-żmien li kien l-arrost tagħha llum ir-raġel tagħha li huwa Ġermaniż. U tiftakar dan l-aneddotu illi hemmhekk inti tista' tgħidli iktar minni għax għext hemmhekk jekk inti pereżempju ħadd tmur ix-xogħol ma tafx jekk hux ħadd iġi lura d-dar wara siegħa jew inkella wara nofs ta' nhar sħiħ jew jinnaf l-għada filgħodu għax ikun hemm xi ħadd mill-Iżraeliti jwaqfek u jisaqsik ħafna mistoqsijiet. Insomma, dejjem jgħixu f'din it-tensjoni dawn in-nies għal 20 ta' snin.
U darba minnhom insomma il-boyfriend tagħha mar ix-xogħol u bdiet tibża bdiet tinkwita li ħajdu ma jasal u li ġralu xi ħaġa. Imma mbagħad tfaċċa u fil-fatt kellu ċurket u proponila biex jiżżewġu. Jiġifieri din hija storja ħelwa fl-istess ħin u bittama li jien naf dan il-ġlied u dan il-terrur u dan il-vjolenza makabra xi darba tieqaf nittamaw, allura ħanaqra b'dan f'moħħi. X'għedlu dakinhar li xtralek pasta? Busni qabel tmur qedlu f'għajnejh u telaq jaġġel għax-xogħol. Rajta ġejja lejk din l-istrixxa dejjem tistenna. Garatlek sekli tqalu nixfin għal wiċċek ħalli tomlok iħufu sektin ġo rasek. Ma ħasditekx. Kont qed tistennija. F'din l-art il-ħin jinbidel bħal saħħara. 5 minuti jafu jespandu, isiru 5 sekli guffaġni. Iżda żugħ ta' qalbek jaf jasalada xieħ. Il-korla kannella tkarwat ma' riġlejk drajta. Il-ħolm kollu keċċitulek minn għajnejk. Floku nibtet toqba lewn ix-xita ta' sħab. Imma llum is-seħer ma misniex. Il-maħtu ġej lura, żewġ tiċriket ileqqu fil-pala tidu u qed jikol pasta forma ta' qalb. Grazzi Claudia, u hemmhekk qed inti tafas fuq ċerta temi li naħseb huma verament topiċi fil-kwistjoni tal-Palestina fejn għandek iż-żmien tant din l-oppressjoni ilha għaddejja għal xieren ta' snin u fl-istess ħin kull gwerra li naraw fuq Gaza, kull il-ġenoċidju li qed naraw bħalissa qiegħed anke jibdel il-konċezzjoni ta' żmien illi għaddew 70 sena mill-ewwel nakba u issa qisna rġajna morna lura f'dak iż-żmien u qed naraw l-istess ħaġa l-istorja jien ngħid għalija b'mod anke personali qed taffettwani b'mod li xejn madu jagħmel iżjed sens u nittamaw kif qed int illi d-dinja taġixxi biex twaqqaf dan il-ġenoċidju fejn laqqas l-Amerika u l-Ingilterra huma qed jaqblu li għandu jkun hemm waqf mill-ġdid waqt li qed għaddejda kollu. Però grazzi tal-li qrajtilna dik il-poeżija u nimmaġina ma nafx bħalissa kif qed teffettwak dak kollu li qed naraw hemmhekk. Qiegħda twaslek biex tikteb jew għadha friska wisq biex tagħmel xi ħaġa dwarha? Jiena forsi biex norbot ukoll ma' dak li konna qed ngħidu qabel meta saqsejtni fuq pożizzjoni politika fil-kitba eċetera, meta niġi biex insarraf xi ħaġa li hija vera vjolenti, mhux ma nsibx taqsek faċli biex niktibha. Pereżempju meta ġrat il-mewt kera oħra ta' Defni, niftakar eżattament l-impatt li ħallit fuqi dik il-ġrajja u kif ħassejtni u ma stajtx nikteb. U għadni sal-lum, ma nistax insarrafa fi kliem b'xi mod. U fil-fatt nammira minn jirnexxielu b'mod sabiħ kif edna l-letterarjetà trid tibqa' hemm. Din ta' Gaza għandi poeżija oħra ċkejkna li tista' tapplika għal kull sitwazzjoni ta' gwerra u ta' tbadija li titkellem fuq dan it-tifel li jitfaċċalek quddiem screen u din ta' tfal li fil-Palestina tant kienu daw il-vittmi innoċenti li tant spikkaw it-tfal ma niflaħx narhom, ġifieri taffettwani b'dak il-mod li laqas inkun nista' narah it-television ġifieri. Nippreferi kważi nara biex inkun aġġornata x'qed jiġri u nara il-news online fuq l-internet milli nara ċertu xeni li jitilgħu ma niflaħx narhom. Inħossni ma niflaħx letteralment. U meta niġi biex niktibhom mbagħad din ktibtax fiha daqsxejn bittersweet, taf kif fiha daqsxejn ħelu fiha. U għalhekk xtaqt nara wkoll biex forsi f'dan il-terrur kollu, f'dan il-waħx kollu, forsi nissel ftit tama, forsi għad hemm nies li għadhom qed jittamaw hemmhekk, ma nafx. Imma tħallini zoppa nimxi fuq seq waħda.
Kawda, niblu ħadira d-diskors. Inti involuta ħafna diġa semmejnija, fil-Inizjamed, fil-events letterarji u anka kont inti stess tradotta għall-Ingliż l-ewwel ktib tiegħek anka kien ħareġ bl-Ingliż. X'inhi l-importanza ta' traduzzjoni għalik? Inti x'kienet l-esperjenza tiegħek sissa? Fis-sens li waslitek għall-udjenzi ġodda, tagħtek esperjenzi ġodda, forsi anke barra minn Malta. X'kien l-impatt ta' dawn l-attivitajiet ta' networking, ta' traduzzjonijiet? Eżatt. Le, bla dubju, festival bħal ta' Inizjamed u festival oħrajn huma networking fl-aħħar mill-aħħar. Spazji li jinħolqu letterarji ma spazji fejn in-nies l-kittieba għandhom l-opportunità li jivvjaġġaw bej pajjiż u ieħor u jiltaqgħu ma' kittieba oħra sħabhom. Jiġifieri kelli ftit esperjenzi minn daw u dejjem kienu esperjenzi sbieħ, ovvjament biex tesporta lilek innifsek u tesporta l-kitba tiegħek barra miegħek trid bil-fors tiġi tradotta. Ifhimni, aħna żgħar ħafna u l-ewwel nett is-suq tal-poeżija hemm barra diġà huwa niċċa le u hawn Malta iktar u iktar. Aħna żgħar ħafna, ġifieri jien naf ma naħsibx li għamilt impatt fis-sens li jekk ħammur jien f'Franza l-ewwel festival li kont mort kien tal-Odev, naf li inti kont mort ukoll. Imma ma naħsibx li jekk immur l-Odev illum għasadu jsir dak il-festival fil-fatt. Jekk immur l-Odev u ngħidilhom tafu minni Claudia Gauci, ma naħsibx li ħajkun hemm xi ħadd li jaf. Ġifieri mhux dak it-tip ta' impatt, imma forsi impatt fiċ-ċriek iżgħar li inti tkun missejt magħhom. U li għall-inqas dawk iċ-ċrieki jistgħu jikbru fil-lokal tagħhom u jgħidu teżisti l-letteratura Maltija. Jiġifieri f'dak il-lat, ovvja li t-traduzzjoni hija essenzjali. Imbagħad meta niġu għall-traduzzjoni li għamilt jiena stess, hija proċessi ieħor differenti minn dak li diġà semmejna tal-editjar meta inti teditja lilek innifsek, imma meta titraduċi qed tikber mod ieħor għax inti bażikament qed twellida mill-ġdid il-poeżija, qed twellida f'lingwa oħra. Jiena dejjem nippreferi nittraduċi għal Malti u kelli kif għadd kelli okkażjonijiet varji, pereżempju is-sena l-oħra ħriġna l-ktieb tal-Merkurju u bħalissa ħarab li l-isem. Ma toffi, inti forsi taf li Xtaqt kont Merkurju. Xtaqt kont Merkurju, grazzi, salvajtni. Xtaqt kont Merkurju li kont waħda mill-edituri jiena, ġifieri kien hemm jiena Justin Somerville u Kita Zoppardi, inaqadna flimkien u editjajna kien proċess twil ukoll, imma fil-ġabra stess, fl-antoloġija stess kien hemm poeżiji li jien stess ittraduċejt mill-Ingliż għal Malti. U dejjem hekk ngħid bil-Malti tieħu ħajja oħra il-poeżija. Tibqa' ovvjament tirrispetta l-ispirtu oriġinali li bih inkitbet il-poeżija, imma il-lingwa nnifisha bla ma trid ħaddija nifs ġdid, nifs ieħor. Għaliex huwa importanti li jkunu ċerta lingwi li forsi anke mill-Ingliż huma pjuttost faċilment aċċessibbli għal Maltin. Għaliex huwa importanti li jiġu tradotti għal Malti? Inti diġà qed tieħu nifs ġdida int twellidha mill-ġdid, imma għaliex huwa importanti għal qarrej Malti li jaqra xogħol bil-Malti meta ma nkitibx oriġinarjament bil-Malti? Jiena naħseb illi hemm din l-idea ta' kif naqbad ta' rubija, inti qed taqra poeta Arbi jew qed taqra poetessa jiena Franċiża, qed taqra poetessa Ġermaniża jew Żvediża bil-Malti. Jiġifieri mhux kulħadd kapaċi jaqra l-oriġinali ta' daw il-lingwi kollha. U jiżni naħseb jiena wkoll parti minnha li inti fl-isforz li qed tagħmel biex twassal dik il-poeżija l hawnhekk il-qarrejja qegħdin jifhmu jew forsi jirriflettu fuq il-fatt li isma' l-poeżija fl-aħħar mill-aħħar
hija dak il-moment fejn il-poeta qiegħed iperreċ lilu nnifsu jew lilha nfisha. M'għandux jaqsam hux Malti jew Ġermaniża jew Taljana, kulħadd qiegħed fl-istess dgħajsa. Imma mbagħad inti dik id-dinja Ġermaniża, dik id-dinja Franċiża ħadd tifhimha bil-lingwa tiegħek. U l-Malti innifsu naħseb għandu bżonn jiġi esportat lokalment b'dak il-mod ukoll illi isma' l-Malti mhux lingwa limitata, nistgħu nesprimu kollox biha. Naħseb huma ftit minn dan kollu jiena li naħseb dan l-ispirtu huwa dan kollu, taf kif wara traduzzjoni. Fil-qosor, Claudia, semmejt qabel illi qed taħdem fuq memoirs u proġett li jitratta l-memorja. Tista' tgħidilna ftit iżjed dwar dan ix-xogħol? Iva, hija biċċa xogħol li kultant ngħid x'il-ostra mort nagħmel bidi. Imma ma nafx. Jista' jkun li ftit minnha twildet minn dan il-ktieb ukoll minħabba l-fatt li hemm ċertu poeżiji li huma daqshekk nostalġiċi u nitkellem ħafna dwar missieri wkoll. Fl-ewwel ġabra nitkellem ħafna iktar dwar missieri għax ma tantx kien ilu li ħallina. U hawnhekk nitkellem ftit iktar ukoll. Mela, dan il-memwar, mela l-ewwel nett memwar jiena nifhmu naħseb li jekk ukoll huwa ġeneru partikolari li bħalissa ma nafx għandu jkun moda għax anke l-letteratura barranija ħafna memoirs għaddejjin qed jiġu pubblikati bi stili u ġeneri fi sens stili differenti u jħaddnu ġeneri differenti fihom infushom ukoll, ġifieri kapaċi taqra memoir u fiha ssib il-poeżija u fiha ssib id-diarju, eċċetera, eċċetera. Mela, irid ikun hemm fil uniku, tema waħda li taqqat u jiena ħanipprova nikteb il-memwar ta' missieri, ta' tfulija ta' missieri uħutu u l-memwar ta' tfulija tiegħi. U l-fil li se jaqadhom huwa il-mużew. Il-mużew, ġifieri dak il-post fejn aħna konna mmorru meta konna żgħar nitalmu d-dottrina. Għax din xi ħaġa li ħadd naħseb ħadd jew kważi ħadd ma kiteb fuqha Malta, speċjalment mara. U hija dinja partikolari ħafna li l-ġenerazzjoni ta' missieri ħallit impatt fuqhom mod u fuqi ħallit impatt totalment differenti. Jiġifieri ħanipprova nesplora daw iż-żewġ dinjiet għadni qed nesplora, għadni qed nesperimenta, imma dak huwa l-ħsieb. Qed nagħmel ħafna riċerka, qed nagħmel anke intervisti. Ma jekk nista' nsaqsik dwar naf li huwa work in progress u għadu għadek tiddeċidi fejn se jmur. Imma għalik kien hija kwistjoni ta' li tikteb dwar il-memorja ta' missiera kull familja jew anka mod kif tiħħendilja din id-diverġenza anka lej kif tħarsu lej dan il-post li ffurmakom modi differenti. Nimmaġina ma nafx jiena qed nagħmel assunzjonijiet f'moħħi ma nixtieq tgħidli inti ir-reazzjoni tiegħek għall-fidi għal daw l-immaġni kważi grotteski li jiltuna fid-dottrina ta' bibliċi li tibda toħlom dwarhom bħala tifel jew tifla. X'kien tista' tgħidilna ftit fil-qosor ħafna dwar x'inhu jinħemma. Iva. Hija interessanti fil-fatt huwa jien naqbad ngħid hija dinja li once tibda tħaffer fiha ħassib ħafna affarijiet, imma hija ftit mitnejli fil-fatt li semmejt inti. Fil-fatt bdiet oriġinarjament bħala ħsieb li nikteb biss dwar it-tfulija, għax fuq it-tfulija li nixtieq nifoka ta' missieri u l-familja ġifieri qed nitkellmu fuq familja Maltija fis-snin 40-50. Sewwa li hija Malta totalment differenti minn dik li llum. Imma fil-fatt jiena ngħid dan ukoll f'moħħi għandi li apparti ir-reliġjon u dak kollu li timplika r-reliġjon, jiġifieri fis-sens wiesa' tagħha u anke fis-sens dejjaq tagħha, nixtieq ukoll nirrakkonta daw id-diverġenzi ta' Malti, il-plural ta' Malta x'jiġi. Malta differenti li jiltaqgħu flimkien, Malta ta' snin 50 u Malta t'issa. Jew ta' meta kont żgħira jien ħalli m'għallux wisq.
Hemm ftit minn kollox. Forsi konna ċans il-qudiem nitkellmu iktar fuq din. Għandi kuriżità kbira biex nara biex ħatoħroġ u nittama li tkompli taħdem fuq u tina ktieb jew x'qed tagħmel malar kemm jista' jkun għax isqabbat il-kuriżità. Però Claudia, tarilna l-ħin, nirringrazzjak ħafna tal-li tajtna samt magħna dan il-ħin. Nirringrazzja wkoll il-Klera Zoppardi tal-li kull ġimgħa tgħinni bir-riċerka għal dan il-podcast u grazzi l-semmija li ta' kull ġimgħa jinaqdu magħna għal episodju ġdid ta' Antenni Suspettużi. Ħalluna l-mistoqsijiet u l-kummenti tagħkom fuq Twitter, Facebook u l-YouTube ta' Pen Malta u biex tissieħbu jew tagħtu donazzjoni batulna email fuq penmalta@gmail.com u nwiġbukom bid-dettalji. Grazzi ħafna, nsemmilkom u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.